Isma, se narak encounter. Intajba grazzi u inti? Ajma kif ta' sew, se narak encounter. Encounter. Encounter, li norganizzaw MCYN. Sewa. Festival għazzazax u għal-gruppi kollha. Ħajkun camping, workshops, talb, mużika. Ikel ħajkunem. Tej mhux ħaħaluk bil-ġuħ ja ħasra. Meta? Mill-ġimgħa 24 ta' Novembru sa 26 ta' Novembru. Naħsiba, ħajkol ħallik tax. Taħsiba. Iva, naħsiba. Għadri kif tagħmel. Il-mamma mia. Għajdila. Għetlek l-istess sir il-Malta Aviation Museum. Hemm xi link mitflok toqgħod ċempilli. Hemm is-social sta ta' Malta Catholic Youth Network jew nkella fil-website mcyn.org/encounter. Buli, issa ħavera ħallik ta' ċaw. Ġejja, tarġa' xi semmi l-iktar encounter. Mela hemm se tkun ukoll. Hemm ħankun. U inti? L-odwa taj morda li għedin jassistu fl-isem tal-Missir u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Jina jisimni Patri Joe Ċirja, Patri Dominikan u taslima. Għamilt ħafna żmien bil-qoddis, bil-qrar u anki pastorali tagħna. Iħenna lina alla lista kollox jafrinna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristus idna li u Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien ma' l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Liġi. Għax il-kmandamenti la tagħmilx għadu kollha jinġabru f'kelma waħda. Ħobb il-proxmu tiegħek bħal il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Il-mulej Ilek mulej. f'dak iż-żmien kotra kbira ta' nies kienet mixja ma' Ġesu u dar lehom u qalilhom. Ħansitra lilu nnifsu. Min ma jerfax salijed biex iwassal sal-aħħar. Għax hekk jiġrilu li qiegħed dan il-bniedem beda jibni u ma kellaqx ġidu kollu. Il-kelb kultant iħawwadni. Inti tgħidilna tant biex inħobbu lil xulxin u nirrispettaw il-ommijietna u missirijietna. Qatt ta' rassenjazzjoni u mħabba lejna il-kull wieħed u waħda minna. U biex għamel dan, Ġesu ħallas prezz enormi għax huwa mis-sejn għall-imħabba tagħna kollha. U għalhekk ħallas prezz minna illi aħna nħallsu illi kien ġej għalih b'20,000 ruħ, waqt li hu kellu sempliċiment 2000 suwa għal paċi. F'dan il-kontest kollu li għandna li smajna l-Vanġelu tal-lum, allura nieħdu l-eżempju u l-lezzjoni minn dak il qalilna San Pawl fl-ewwel qari tal-lum. Fl-ittra tiegħu lir-Rumani. San Pawl jgħid eżis tkunu obbligati lejn ħadd ħlief li tħobbu lil xulxin. U għalhekk l-aħwa din hija l-obbligu tagħna li nħobbu lil xulxin. Naturalment, inħobbu lill-ġenituri tagħna u nirrispettawhom. Imma mhux b'tali mod illi biex inħobbu lilhom ninsew l-imħabba lejn l-oħrajn. B'mod speċjali kif jallimna Ġesu
l-imħabba lejn l-dewwa tagħna. U għalhekk Ġesu qed jitlob minna dan il-prezz qawwi illi aħna nsejħulu il-prezz tad-dixxipulat. Jiġifieri min irid ikun tassew dixxiplu ta' Kristu ikun lest biex jagħmel kollox. Jitlaq saħansitra l-iktar eżies affarijiet li għandu fil-ħajja tiegħu u jaħseb biss f'dawk l-affarijiet eżies illi l-mulej iridna nagħmlu fil-ħajja tagħna. Ejjew issa nduru b'qalbna kollha lejn il-mulej u nofrulu dawn it-talbiet tagħna persważi li huwa se jismana u se jkompli jagħtina wkoll dawk l-affarijiet kollha illi bihom aħna nistgħu nħossu il-paċi u l-ferħ li huwa biss jista' jagħtina. Waqt li nirrispondu għal dawn it-talbiet u ngħidu mulej ħenna lina u ismana. Mulej ħenna lina u ismana. Mulej nixtieq nitolbuk għall-Knisja, għall-Papa mod speċjali, għall-isfijiet, għas-saċerdoti, għal daw kollha mulej, anki għall-lajċi tagħna illi qegħdin jingħataw għall-evanġelizzazzjoni sabiex isiru dejjem jixbħu lil Kristu li kien dejjem fqir u umli. Nitolbu. Mulej ħenna lina u ismana. Mulej nitolbuk għal pajjiż Jonja tal-Punent sabiex ikunu dejjem ġenerużi u joffru persuni u mezzi lil pajjiżi aktar foqra. Nitolbu. Mulej ħenna lina u ismana. Mulej nitolbuk għal dawk li qegħdin ibatu mod speċjali fil-ħabsijiet, fl-isptarijiet u fid-djar tal-anzjani sabiex isibu qlub tajba li jgħinuhom u jfarġuhom. Nitolbu. Mulej ħenna lina u ismana. Mulej għall-komunità li tinġabar fil-knejjes kollha tagħna u fil-parroċċi kollha tagħna sabiex bl-eżempju tagħha tgħin lit-tfal u l-żgħażagħ tagħna jaffrontaw il-ħajja bil-fidi u bl-onestà. Nitolbu. Mulej ħenna lina u ismana. Fl-aħħar nett mulej nirrikmandawlek il-mejtin tagħna kollha, inti mulej teħlishom minn kull ħtija tagħhom, nitolbuk, u għatihom illi jaslu għandek fil-glorja tas-sema. Nitolbu. Mulej ħenna lina u ismana. Qawwi mulej nitolbuk il-poplu qaddis tiegħek bil-fidi ta' Abraham, il-qawwa ta' Mosè, l-erf ta' Salamun u isma' it-talb tiegħu. Dan nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jitolbu ħuti, jitolbu biex dan il-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju u għat-tiffiru glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-kien qazza kollha tiegħu. Għamel mulej li s-sagrifiċċju li sejrin inġeddu
jitlaq quddiemek bħala offerta safja li tniżżel fuqna l-kotra tal-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll Nerfaw qlubna l fuq. nerfawhom lejn il-mulej. Nizzuħajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjib u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien imberkuk, infaħruk u nroddulek ħajr. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nisqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewit. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli ta' smewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħibati bħal ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk għandna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph u mas-saċerdoti ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin tagħna kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Giusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew tista' nitolbu flimkien it-talba żgħiża li għallimna il-mulej Ġesu. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tridin kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum ħatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, ħatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna.
biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti għadt l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. Mulej, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-slim u l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf talla, tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. U tidanu Ġesu l-ħaruf talla, Ġesu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li jidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Bħala ringrazzjament wara tqarbin, nixtieqek li ngħidu talba li għallimna San George Preka, grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu l-ġid imwiegħed lil min jirċevihom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, U miegħek ukoll. imbirku il-mulej, inroddu Roddu ħaj ħaj lill-Alla. lill-Alla. Naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
nixtiequ ninformawkom li l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tilqa' ordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2024. Id-djarju li huwa bil-Malti jinkludi l-iskrittura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u dati tal-festiv Malta Għawdex fost l-oħrajn. Biex tordna l-kopja tiegħek, żur knisja.mt/djarju. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkola ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna smattal tagħna li sejnu afmana. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu wissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, uri l-inti omna. Għalik ismattal tagħna. Ġesu li twilet għalina u li tkun iben jak bħanna. O Ġesu tiegħek ħafrinna dnubitna, ħadisna min-nar tal-infern u l-ġenera l-kollha speċjalment li dawk l-aktar li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw l-ewwel misterju tal-glorja meta sina Ġesu Kristu qam minn bejn imwiet. Bissirna li inti fis-smewiet itqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li tidin kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina. U la daħannix fi tiġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost il-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost il-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost il-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost il-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost il-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost il-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost il-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost il-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost il-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost il-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu wissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti omna, għalik ismattal tagħna, dak li twilet għalina li tkun iben tiegħek bħanna. O Ġesu tiegħek ħafrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern
u l-ġenna l-erwi kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u kontemplaw il-misterju tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missirna li inti fis-smewi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li tidin kif issemek da fl-art. ħobsna ta' kuljum atina llum, għafrina d-nobitna bħalma naħfru l-menuħa tiegħalina, u la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja għal-Missier li benu l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urri l-inti omna li kismet tal-tana, dak li twilet għalina li tkun benti bħanna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidrawnu kontemplaw it-tielet misterju tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewi titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tidin kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, għafrina d-nobitna bħalma naħfru l-menuħa tiegħalina, u la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria al Missier, l-Ibn u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Maria Santissima, ora l-inti omna li kisma tal-tana, dak li twilet għalina li tkun bentija bħanna. O Ġesu tiegħi għafrilna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u kontemplaw ir-raba misterju din tal-Glorja, meta Sidna Marija ġiet intella bis-sema, bir-ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti bis-smewi tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tidin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-nubitna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina, u la daħani fit-tiġrib iżda l-lista mid-denja, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm kenti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm kenti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kemm kenti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulejmija kemm kenti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulejmija kemm kenti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulejmija kemm kenti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulejmija kemm kenti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulejmija kemm kenti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulejmija kemm kenti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulejmija kemm kenti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria al Missier, l-Ibn u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, ora l-inti omna, għalik ismat tal-tana, dak li twilet għalina li tkun bentija bħanna. O Ġesu tiegħi għafrina d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw kontemplaw il-ħames misterju minn tal-Glorja, meta Sidna Marija ġiet inkurunata mis-Santissima Trinità. Missirna li inti bis-smewi tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tidin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-nubitna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina, u la daħanix fit-tiġrib iżda l-lista mid-denja, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulejmija imbirek inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulejmija imbirek inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulejmija imbirek inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulejmija imbirek inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulejmija imbirek inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulejmija imbirek inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulejmija, ergin di wast il-nisa għambirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulejmija, ergin di wast il-nisa għambirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al Missier li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima ur l-inti omna li kismat tal-tana, dak li tulet għalina tkun benti bħanna. O Ġesu tiegħek frinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbiħ kollha, speċjalment daw l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, ta' ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana. Slima lik li lek ingħidu għalli xaħna turru fnati u li teva. Li lek nitniedu, aħna nibqu nolfqu fedana l-witta dmuħ. Ejja mela avokata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħnina u urina wara dan it-turru flament, il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li jinti fis-smewwi titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tidin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrina d-dobitna bħalma nafru l-menuħa tiegħalina. U la daħanix fit-tiġrib iżda l-isla mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulejmija kemm inti fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al Missier li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ħallerwieħ tal-purgatorju. Missirna li jinti fis-smewwi tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tidin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrina d-dobitna bħalma nafru l-menuħa tiegħalina. U la daħanix fit-tiġrib iżda l-isla mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulejmija, mirgidi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal tagħna. Kristu l-qattal b'tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità mqazza Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Sultana tal-Familja.
Itlob għalina. Ħaruftala li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrina nitolbuk mulej. Ħaruftala li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftala li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Ħati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interġessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu rena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa int u l-aqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan, l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Bastian Martri, itlob għalina. San Turrocco, itlob għalina. San Paul Missirna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, itlob għalina. Beata Adeata Pisani, itlob għalina. Missirna San Dominku, itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla lina. nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejt ilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għati nitolbuk li qimu l-misterju tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla għeda dak li reqet ilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artan, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus tas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u qaddisin kollha tiegħu.
Ġesu.